Il-sibt filgħodu u kmieni wara nofsinhar kompla l-aċċess tal-ġuri taż-żewġ omiċidji dak tal-Avukat Karmel Kirkop u ta' Defni Caruana Galizja. L-aċċess sar f'numru ta' lokalitajiet inkluż fil-Bidnija, limiti tal-Mosta. Taħt tassa stretta l-imħallef Edwina Grima flimkien mal-ġurati u Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu, kienu fuq il-postijiet. Hemmhekk ittieħdu fuq is-sit fejn seħħ l-omiċidju ta' Defni Caruana Galizja, każ li seħħ fis-16 ta' Ottubru tal-2017. Dan wara li l-ġimgħa wara nofsinhar sar l-aċċess brabta ma' dan il-ġuri li għaddej bħalissa fil-qorti dwar iż-żewġ każijiet. Dan l-aċċess sar f'numru ta' postijiet, inklużi f'Birkirkara, Santa Venera u l-Marsa. Fil-preżenza tal-imħallef Edwina Grima u l-akkużati, taħt tassa stretta, il-ġurati ttieħdu fost l-oħrajn biswiet il-binja fi triq John Borg f'Birkirkara u fil-kumpless ta' garaxxijiet fejn seħħ il-qtil tal-Avukat Kirkop b'numru ta' tiri fit-8 ta' Ottubru ta' 10 snin ilu. F'dan il-ġuri, Jamie Vella u Robert Aġus tal-Maksar jinsabu akkużati li supplixxew il-bomba li bija nqatlet Defni Caruana Galizja. Dwar il-qtil ta' Caruana Galizja, George De Giorgio iċ-Ċiniż u ħuħ Alfred De Giorgio il-Fulu diġà ammettew l-eżekuzzjoni fil-bidu ta' ġuri ieħor f'Ottubru ta' 3 snin ilu u ġew ikkundannati 40 sena ħabs kull wieħed. Is-sentenzi issa jinsabu fi stadju ta' appell. Minn barrek, fi frar tal-2021, Vince Muscat il-Koħħu kien ammetta semu fl-omiċidju ta' Caruana Galizja wara li l-kabinett rakkomanda li dan jingħata l-proklama dwar il-qtil ta' Karmel Kirkop bil-kundizzjoni li jikxef kull ma jaf u ġie kkundannat 15 il sena ħabs.